Sedda il-għaqda fil-Maltin u Slim. Hekk semmajna leħinna kemm il-darba fuq il-fosos tal-Furjana u naqadna nifirħu u niċċelebraw din il-ġurnata. Jum li 65 sena ilu fetħilna it-triq għal-futur ta' Maltin ħilsa. B'ħidmietu għall-indipendenza, George Borch Olivier ħalla wirt tal-irġulija. Għallimna li min irid jidħol fil-politika bla ma jitħammeċ jista'. Għallimna li għall-avversarji m'hemm xejn ħlief qima u ftehim għaliex nazzjon u magħmul mill-aħwa u l-aħwa jitlewmu biex fl-aħħar jiftehmu. George Borch Olivier kien raġel u xi ħadd li jagħmel kull ma jista' brieda tajba b'saħħtu kollha u għal ħadd ieħor. Raġel u xi ħadd li ma jirfiss lill-oħrajn u miexi. Il-bidla minn kolonja għall-indipendenza saret b'mod paċifiku mingħajr skossi u mingħajr tixrid ta' demm. Kienet il-bidu ta' żvilupp progressiv fis-setturi kollha tal-ħajja soċjali u politika. Bdejna nagħtu sura għall-identità nazzjonali li fihom imxiet il-qudiem b'qaw minn ġdid tal-letteratura u tal-arti. Bil-kisba tal-indipendenza il-pajjiż beda ġmielu miex il-qudiem. Minkejja sensi mit-tarzna, is-settur industrijali u tat-turiżmu bdew jikbru u l-poplu beda jsib xogħol f'pajjiżu. Il-poplu beda jduq l-iżvilupp u l-prosperità li kien imwiegħed li jiġu mal-indipendenza. Żdied ix-xogħol fit-tarznari, żdied l-istudju u l-Malti beda jieħu nifs ġdid. B'ħidmietna imbnew pontijiet bejn l-Afrika ta' fuq u l-Ewropa, dħalna fin-Nazzjonijiet Uniti u fil-Kunsill tal-Ewropa u Malta ssieħbet ukoll fil-Komunità Ekonomika Ewropea. Iżda fis-snin ta' wara għaddejna minn żmien ta' ejra minn ħutna stess. Ma ħamlux li l-poplu xtaq ifakkar u jiċċelebra dal-jum. B'attakki u swat fil-Parlament, każini u karozzi maħruqa, bombi mad-dar ċentrali, sospensjonijiet, insulti u arresti, bqajna sodi fit-twemmina. Aktar saħħewna. Iva llum nirrikonoxxu lil dawk kollha li saħansitra xeddu demmhom għall-libertà. Żminijiet inbidlu u mwaħda fir-rieda li ngħixu kuntenti familja u kburin li aħna l-koll aħwa Maltin, issa reġgħu għal waqt li nuru li artna dejjem kienet waħda, li aħna nisel wieħed b'identità nazzjonali tagħna l-koll. U llum waqt li Malta qed tiċċelebra l-jum glorjuż ta' twelida indipendenti, kull bniedem jixtieq il-ġid għal art twelidu. Kull wieħed u waħda jixtieq li għalenija nimxu l-qudiem. Sedda il-għaqda fil-Maltin u fi Slim.